L-Odwa tajba. Il-Partit Laburista huwa l-partit illi jippremjak tal-bżulija. Għalhekk se nerġgħu innaqsu t-taxxi. Jekk il-poplu Malti u għawċi Afdani bl-ewwel mandat tiegħi, fil-leġislatura li jmiss se naqsu it-taxxa ta' dħul, jiġifieri l-income tax, billi inwessaw it-tax bands. Dan huwa tnaqqis fit-taxxa għal kulħadd. Se jkun l-akbar twessieħ fit-tax bands li qatt kellna fl-istorja, qed nitkellmu fuq it-tax bands ta' isfel. 3 darbiet aktar mill-akbar żieda li saret s'issa qabel il-budget tal-2017. Twessieħ tal-2007. Twessieħ li bih se nħallu 66 miljun euro fil-bwiet tal-familji, ħaddiema u nies self-employed. Fl-istess ħin, b'dak li qed inħabbru llum, il-ħaddiema kollha u l-familji tagħhom, speċjalment dawk li għandhom dħul baxx u medju, se jħossu l-akbar impatt pożittiv. Se nagħti eżempju ta' xi jfisser dan li qed ngħid. B'dan it-twessieħ tat-tax bands, il-ġenituri mhux se jiġu ntaxxati fuq l-ewwel 12,200 euro taqlieħ fis-sena. Jiġifieri l-ewwel 1,017 euro ta' income fix-xahar mhux se jħallsu income tax fuqhom. U bl-istess mod se nkunu qegħdin inwessaw it-tax bands tan-nies single u ta' dawk miż-żewġin. U mhux se neqfu hemm. It-twessieħ tat-tax bands se nikkumplementawh b'ċekkijiet aktar ġenerużi tar-rifużjoni tat-taxxa. Qed nikkommettu li nibqgħu nagħtu 24 miljun euro fis-sena f'ċekkijiet. B'hekk b'dawn iż-żewġ miżuri f'daqqa, kull persuna li tħallas it-taxxa se tgawdi minn tal-anqas 255 euro fis-sena sa massimu ta' 365 euro fis-sena fil-but tagħha bejn tnaqqis u rifużjoni. Dawk li jaħdmu u ma jħallsux taxxa se jibqgħu jieħdu r-rifużjoni tat-taxxa biċ-ċekk tar-rifużjoni issa jitla' għal bejn 150 euro u 165 euro. Se nkunu qed nagħtu 90 miljun euro fis-sena lin-nies, lill-familji, lill-ħaddiema u lis-self-employed. Se nagħmlu dan għax nemmnu li bit-tnaqqis fl-income tax se nħallu aktar flus fl-idejn u nistimulaw it-tkabbir ekonomiku. Tkabbir li fl-aħħar snin kien sinonimu mal-Gvern Laburista. Aktar flus fl-idejn tal-familji, aktar flus f'idejn il-ħaddiema, aktar flus f'idejn is-self-employed. Dan kollu se nagħmluh u nistgħu nagħmluh għaliex konna bil-għaqal. Se nagħmluh b'mod responsabbli għax il-finanzi tal-pajjiż jagħmluha possibbli. Żammejna kelmitna mal-familji, mal-pensjonanti, mas-self-employed billi f'kull budget naqqasna il-pis tat-taxxa ta' dħul. Tajna diġà ċekkijiet ta' rifużjoni ta' taxxa u meta kien hemm bżonn nassistu għaliex kellna fsiet tal-għoli tal-ħajja impurtati, assistejna b'46 miljun euro f'ċekkijiet. Naqqasna it-taxxa fuq il-part-time, naqqasna t-taxxa fuq l-overtime u neħħejna t-taxxa minn fuq il-pensjonijiet. Miżuri li iva jagħmluna kburin, li ħallew għexieren ta' miljuni ta' euro f'bwiet in-nies u li jekk ittuna il-fiduċja se nkomplu nsaħħu. Nistgħu nagħmlu dan kollu għaliex aħna inħallu lin-negozju jaħdem biex ikabbar l-ekonomija. Għalhekk lin-negozji se naqsulhom it-taxxa wkoll. Fuq l-ewwel 250,000 euro taqlieħ fis-sena, in-negozji se jaraw il-corporate tax rate illi tinżel b'10%, jiġifieri tiġi 25% minn 35%. Din se tkun l-ewwel darba li tnaqset il-corporate tax rate. Min igawdi minn din il-miżura b'mod sħiħ se jkun qed jiffranka 25,000 euro fis-sena. Qed nagħmlu dan għax nemmnu li dak li nagħtu lin-negozjanti tagħna se jwassal għal aktar ġid
għall-Lawċin u għall-Maltin. Għaliex il-flus li se nagħtuhom se jkunu nifs biex jinvestu aktar, biex ikabru l-operat u joħolqu xogħol ta' kwalità. Fl-aħħar sentejn tajna l-akbar prova ta' kemm aħna man-negozji. Magħna jafu fejn qegħdin. U kif sabuna fi żminijiet diffiċli tal-pandemija se jerġgħu jsibu spalla fina issa fil-fażi importanti tal-irkupru. Kif ġa naqqasnilhom il-piżijiet, se naqsulhom aktar. Se nħalli issa fidejn il-Ministru Clyde Caruana biex jispjega f'aktar dettall kif se nkunu qed naġġustaw it-twessieħ tat-tax bands u nimplementaw dak li għadni kif spjegajt. Wara, il-Ministru Silvio Xkembri se jkun qed jispjega kif it-tnaqqis fil-corporate tax rate se jkun ta' benefiċċju għan-negozji Maltin. Grazzi. L-odwa tajba l-kulħadd, ekku propju kif għadu kif ħabbar il-Prim Ministru, il-Partit Laburista, l-Gvern jista' jwiegħed illi fis-snin li ġejjin se jkun qiegħed inaqqas il-peace tat-taxxi tal-income tax b'66 miljun u addizzjonalment ma' dak ukoll ser nkunu f'pożizzjoni wkoll illi nżidu wkoll dak illi issa ta' kull sena sar drawwa fost il-familji Maltin u Għawċin li jirċievu ċekk li nsejħulu ċekk ta' rifużjoni. Għalfejn nistgħu nagħmlu dan u naħseb dan huwa l-iktar ħaġa importanti u essenzjali illi nispjega issa. Nistgħu nagħmlu dan għaliex propju kif qal il-Prim Ministru dan il-pajjiż matul dawn l-aħħar snin kellu ekonomija li kibret u li ssaħħet. U dan qed narawh li jkompli fis-snin li ġej. Għaldaqstant kif dejjem ngħid illi jekk hemm il-darba l-ekonomija tikber u toħloq aktar ġid, dak il-ġid inkunu nistgħu naqsmuh flimkien mal-poplu. Għaldaqstant illum ninsabu f'sitwazzjoni li skont il-previżjonijiet li għandna u li jaqblu ma' dawk tal-Kummissjoni Ewropea, din l-ekonomija tagħna ser tkompli tikber b'ritmu sostanzjali fi żmien li ġej u għaldaqstant ser inkunu nistgħu sena wara l-oħra innaqsu it-taxxa kif ukoll inżidu r-rifużjonijiet. U fuq din irrid nagħmel enfasi speċifiku. Maħniex ħankunu qegħdin inwedu tnaqqis fit-taxxi jew li nżidu ċ-ċekkijiet u nimplementawhom fl-aħħar sena tal-leġislatura. Żgur mhux se jkun il-każ. Kif l-aħħar budget illi kellna kulħadd kienet jitkellem illi dak kien budget soċjali illi wieżen in-nies bl-aktar mod sostanzjali, hekk ukoll inħares illi fil-budgets illi ġejjin, ġifir fil-5 illi ġejjin tal-leġislatura illi jmiss, dan il-Gvern ser ikun jista' jimplementa dawn il-wedi. U ħankunu f'pożizzjoni illi nagħmluhom għaliex il-kontijiet tal-pajjiż, jiġifieri dak illi huwa nsejħulu l-bilanċ tal-pajjiż, sena wara l-oħra qiegħed jimprovja kif ħerġin bil-mod il-mod mill-pandemija. Dan kollu nistgħu nagħmluh ukoll b'responsabilità kbira fejn maħniex ħankunu qegħdin nitfgħu piżijiet fuq il-pajjiż. Xejn minn dan. Anzi, bi pjaċir ngħid illi fil-waqt illi jitħabbar dan il-manifest, fil-waqt li qegħdin inħabbru dawn il-miżuri kollha, il-qudiem ikollna ċans ukoll nispjegaw kif ser ikun hemm ir-risanament tal-kontijiet pubbliċi hekk kif l-ekonomija Maltija tkompli tissaħħaħ. Għaldaqstant biex nibni wkoll iktar fuq dak li kienet jgħid il-Prim Ministru, ħankunu qegħdin naraw it-thresholds u ħanati ftit indikazzjonijiet ta' kif it-thresholds jiġifieri għalissa li ser ngħid huwa minn fejn dak li jkun jibda iħallas it-taxxa mela llum għal dawk li jagħmlu l-kompjutazzjoni ta' ġenitur dak li jkun jibda jħallas it-taxxa malli jaqbes l-10,500. Dan l-ammont issa eventwalment se jkun qed jitla għal 12,200. Jekk inħarsu għal dawk li jagħmlu l-kompjutazzjoni single, ġifieri jew ma jkunux miż-żewġa jew nkella jkunu miż-żewġa u ma jkollhomx tfal, hemmhekk il-kompjutazzjoni se tkun qed titla minn 9,100 għal 10,800. Ġifieri se jkun hemm żieda fi threshold
ta' 1,700 li ma jkunux intaxxati. Għal dawk illi jkunu bil-kompjutazzjoni sejħula miż-żewġin, ġifieri jkunu miż-żewġa u aktarx xi ħadd mill-household ma jkunx qed jaħdem u jkollhom it-tfal u jistgħu wkoll ma jkollhomx tfal, hemmhekk it-threshold se tkun qed titla' minn 12,700 għal 14,400. Dan kollu għal daqstanza jagħmilha possibbli sabiex il-familji kollha, u din hija importanti, minn tal-inqas ser ikunu qegħdin jifrankaw f'taxxa ta' dħul l-ekwivalenti għal 255 euro fis-sena. Qed ngħid minn tal-inqas għaliex sintendi se jkun hemm faxex oħra illi minħabba li ser ikunu qegħdin igawdu minn dan li għadni li qed issa ser ikunu qegħdin igawdu minn ftit iktar traħħis ta' taxxa. Ma dan jingħaqad ukoll u qed naraw li anke fil-budgets li jkunu qed iseħħu matul il-leġislatura dawn l-affarijiet ikunu qed isiru simultanjament, jiġifieri flimkien fl-istess pass, iċ-ċekkijiet ser ikunu wkoll qegħdin jiżdiedu minn sena għall-oħra. Dan kollu eventwalment ser iwassal sabiex nagħti ftit eżempji, ikollok familja, ngħidu aħna it-tnejn jaħdmu, minn tal-inqas din il-familja f'sena partikolari eventwalment ser jispiċċaw jaraw aktar fil-but tagħhom minn tal-inqas u din mhijiex figura żgħira rrid ngħid li hija fost l-ogħla figuri illi qatt gvern ta' lill-familji. Minn tal-inqas biż-żidiet mela nerġa' ngħid tal-income tax u fiċ-ċekkijiet ikunu qed jaraw żieda fil-bwiet tagħhom ta' xejn inqas minn 700 euro f'sena. Ovvjament, dawn l-affarijiet ser ikunu qed isiru b'mod gradat, imma żgur mhux ser inħalluhom għall-aħħar anzi qed nara illi nibdew nimplementaw uħud minnhom ukoll mill-budget ta' Ottubru. Għaldaqstant, minn hawnhekk inserħu ras il-familji Maltin u Għawċin illi kif dejjem għamilna fil-budgets tagħna fi żmien illi ġej ukoll dan il-gvern ser ikun hemm b'mod ta' sosten sabiex inkomplu naraw illi dħul tal-familji Maltin u Għawċin ikompli jiżdied matul is-snin illi ġej. Grazzi, Prim Ministru, kollega Ministru, bonġur kulħadd. Qegħdin hawnhekk sabiex inkomplu nuri kif dan l-aħħar snin il-gvern dejjem ħadem sabiex jara li jżomm lil ħaddiema u lil min iħaddem maqudin. Illum huwa prova ċara oħra ta' dan għaliex urejna bil-fatti li dan huwa gvern li fil-mument tal-prova kien qiegħed hemmhekk, kien qiegħed hemm ta' spalla għall-familji, kien qiegħed hemm ta' spalla għan-negozji, kien qiegħed hemm ta' spalla fl-aktar mumenti li kien hemm bżonn. Issa jmiss li il-perjodu ta' sfida inħalluh warajna sabiex naraw issa nkomplu nerġgħu ir-ritmu tal-progress ekonomiku sabiex inkomplu insostnu dan it-tkabbir ekonomiku. Dan mhux xi ħaġa li qegħdin ngħidu aħna, imma xi ħaġa li kkonfermat ukoll Kummissjoni Ewropea fejn qalet li din is-sena Malta ħajkollha l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku. Aħna rridu mhux biss insostnu dak, iżda naraw li dan it-tkabbir saħansitra ikun dejjem iktar b'saħħtu u jgawdu minnhom ħafna iktar nies. In-negozji kienu hemm waqt il-pandemija. Kienu hemm flimkien mal-gvern sabiex rajna li jżommu l-impjegati kollha magħhom. U n-negozji hekk għamlu. Issa jmiss li l-gvern ikompli juri kemm verament bil-fatti huwa pro market. U għalhekk bit-tnaqqis tal-corporate tax kif imħabbar illum stess mill-Prim Ministru fl-eventwalità tal-programm elettorali tal-Partit Laburista fil-Gvern, ħankun qed naraw li nagħtu impetus ġdid tagħna sabiex ikun ukoll sors ta' dħul ieħor lill-istess negozji tagħna. Dħul li ovvjament ħajkun qed iservi sabiex ikompli isaħħaħ in-negozji f'pajjiżna. Hawnhekk qed nitkellmu fuq tnaqqis mhux żgħir tal-corporate tax, ġifieri tat-taxxa tal-kumpaniji għall-ewwel darba fejn din it-taxxa ħatkun qiegħda tonqos minn 35% għal 25%. Tnaqqis ta' 10% fuq il-corporate tax fuq l-ewwel 250,000 euro dħul il-ieħ tagħhom. U allura hawnhekk qed ngħidu li hija miżura li ħadd tkun qed tgħin mod b'saħħtu ħafna primarjament in-negozji żgħar u medji ta' pajjiżna. Dan l-investiment, u ngħidulu investiment, għaliex ħajkun qiegħed iżid bis-saħħa il-likwidità wkoll
fl-ekonomija ta' pajjiżna. Bit-twassieħ tal-income tax, kif semma il-Prim Ministru u l-kollega Ministru tal-Finanzi qabli flimkien issa wkoll ma' tnaqqis tal-corporate tax, qegħdin naraw li f'leġislatura fuq il-corporate tax biss ħankun qed ninjettaw fl-ekonomija ta' pajjiżna 100 miljun euro. 100 miljun euro li dawn ħajkunu flus fil-bwiet tan-nies u tan-negozji tagħna fuq perjodu tal-leġislatura. Flus li sejrin allura mbagħad fis-settur tal-bejħ, fis-settur tat-trasport, fis-settur tal-akkomodazzjoni, tar-restoranti u n-negozji iż-żgħar u medji ta' pajjiżna. U nixtieq nagħti ftit eżempji biex naraw b'mod iktar fatwali se jkun qiegħed ifisser dan. Nieħdu eżempju lukanda żgħira li tħaddem magħha 20 persuna full-time u li f'sena tagħmel qlieħ ta' 250,000 euro fi qlieħ tagħha. Din il-miżura tal-corporate tax, din il-lukanda ħatkun qed tifranka fuq perjodu ta' sena 25,000 euro f'taxxa. 25,000 euro f'taxxa jfisser li dan huwa ekwivalenti għal paga bażika ta' żewġ ħaddiema tal-istess kumpaniji. Allura b'din miżura biss qegħdin ngħidu li eżempju ta' din il-lukanda qed tintuwa s-saħħa ta' paga ta' żewġ ħaddiema. Kumpanija oħra, eżempju tal-manifattura li tħaddem 10 min nies tagħha full-time u qlieħ tagħha ta' 150,000 euro fis-sena, din il-bidla ħad tkun qed tifranka 15,000 euro taxxa f'sena. Dan ifisser li f'dan il-każ, eżempju, il-kumpanija ħad tkun qed tifranka il-taxxa tal-boll tal-ħaddiema kollha tagħha fuq perjodu ta' sena. Eżempju ieħor, kumpanija tal-IT li tħaddem żewġ developers magħha u li allura din kumpanija li tagħmel qlieħ ta' 50,000 euro fis-sena, din il-kumpanija ħad tkun qed tifranka 5,000 euro oħra f'taxxa kull sena. Ammont li allura mbagħad dit tista' terġa' tinvestih lura billi tkompli tixtri apparat, billi tinvesti wkoll fil-produttività tagħha, ħalli tara tkun tista' tkompli tavvanza u tikber. Dan il-gvern hekk jemmen. Jemmen li jekk innaqsu il-piżijiet tat-taxxi għal wieħed aktar ġust, ir-return fuq il-pajjiż fit-tkabbir ekonomiku kif urejna bil-fatti ikun wieħed ikbar. Hekk ġara meta raħħasna il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, hekk ġara wkoll meta tajna l-wage supplement bis-saħħa kif ukoll wara l-pandemija issa qegħdin naraw li qed nerġgħu nirritornaw għat tkabbir ekonomiku u hekk ġara meta raħħasna l-income tax. Issa konvinti li jekk se jerġa' jiġri issa li ħankun qed innaqsu nerġgħu. Kemm l-income tax għall-familji u self-employed kif ukoll issa l-corporate tax għall-kumpaniji din il-miżura li qegħdin inħabbru llum. Ringrazzjak. Aħna se nibqgħu il-partit tax-xogħol. Nemmnu li għandna nsostnu il-politika tagħna li ninċentivaw lil min jaħdem kif ukoll lil min iħaddem. Fl-aħħar snin ħallejna ħafna fil-bwiet tal-familji tagħna, tal-ħaddiema, tas-self-employed u tan-negozji wkoll. B'dak li ħabbarna llum se nħallu aktar. Se nagħmlu dan billi innaqsu it-taxxa fuq id-dħul l-income tax. Nagħtu aktar rifużjoni tat-taxxa. Innaqsu it-taxxa għan-negozji billi nniżlu il-corporate tax rate fuq l-ewwel 250,000 euro ta' qlieħ fis-sena minn 35% għal 25%. Flimkien se naslu. Se nagħtukom aktar flus fil-but. Paga aħjar b'inqas taxxa. Malta, flimkien, il-futur sabiħ. Grazzi. Domandi? Lodwa tajba, Prim Ministru. Lodwa tajba li hemm. Għandi mistoqsija marbuta mal-affarijiet li għadhom kif tħabbru llum, imma wkoll maqudin ma' skemi li tħabbru fil-budget u skemi li forsi ilhom fis-seħħ matul il-leġislatura li għaddiet li jaraw li jagħtu check, per esempio, ta' rifużjoni tat-taxxa, però noħodhom fil-kuntest ta' din il-pandemija li għaddejna minna. Il-gvern se jagħmel, il-gvern qed jagħti lura, qed inaqqas id-dħul tiegħu mit-taxxa, se jagħmel biex jara li ma jiżdidx id-dejn u d-deficit b'referenza wkoll mal-xhur li għaddejna minnhom. Grazzi ħafna. Grazzi Liam.
diġà fil-fatt b'referenza għal dak li semmejt li dwar id-deficit, il-Gvern Laburista diġà għandu pjan biex id-deficit jonqos b'terz. X'għamilna waqt il-pandemija u b'mod konsistenti wkoll tul il-leġislatura. Tul il-leġislatura sħiħa f'kull budget tnaqsu t-taxxi. Imbagħad minkejja li tnaqsu t-taxxi jirriżulta illi id-dħul mit-taxxi tela minkejja li kellna tnaqqis fit-taxxi id-dħul jiġifieri dak li ġabar il-Gvern tela minn 1.2 billion fl-2016 għal 1.9 billion din is-sena. U xturi l-esperjenza tal-leġislatura illi meta inti tnaqqas il-pis tat-taxxi ma jfissirx illi se tiġbor anqas għaliex meta tagħti dan it-tnaqqis tistimula lin-nies sabiex jaħdmu aktar, qed tagħti l-inċentivi, qed tagħti s-support lill-familji u dak l-investiment jagħtik ritorn qawwi. U issa tgħid li ma b'mod konkret kif pereżempju se nkunu qegħdin niffinanzjaw dan il-pakkett ambizzjuż dawn l-ewwel 5 proposti ambizzjużi li nidejna fil-jiem li għaddew u dak li se nkunu qegħdin inħabbru fil-jiem li ġejjin ukoll. L-ewwel nett Gvern Laburista jibqa' l-aqwa garanzija li l-piżijiet fuq il-poplu jibqgħu l-anqas possibbli. Filwaqt li xorta l-finanzi tal-pajjiż jibqgħu fis-sod. U rejna li għandna l-kredenzjali tajbin biex nagħmlu l-management tajjeb tal-ekonomija kif ukoll tal-finanzi tal-pajjiż. U x'qaltilna l-Kummissjoni Ewropea? Qaltilna illi fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea pajjiżna mistenni li jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku, 5.9%. Is-sena li għaddiet, il-prodott gross domestiku kien ta' 14.3 billion. Bis-saħħa ta' dan il-miżuri li nedejna qed naraw li se jkun hemm tkabbir u sal-aħħar tal-leġislatura dak il-prodott gross domestiku ta' 14.3 billion se jitla għal 20.3 billion. Figura ambizzjuża imma determinati illi naslu għaliha. Se jkun ifisser dak it-tkabbir. Iktar dħul għall-Gvern. U qegħdin naraw hemmhekk illi midħul tat-taxxi u qed nitkellmu mingħajr żieda fit-taxxi hawnhekk se jkun tela għal 6.2 billion fis-sena mill-4.3 billion li hu previst li daħħalna is-sena li għaddiet. U kif se nkunu aħna allura qegħdin insostnu il-miżuri illi ħabbarna sa issa. Mit-tkabbir illi għadni kif għamilt referenza għalih mill-NDSF u mill-fondi Ewropej. U biex nerġa' naqsam kif se nkunu qegħdin l-ewwel 5 proposti li nidejna il-mod kif se jkunu qegħdin jiġu mqasma, madwar nofs il-miżuri, speċjalment il-miżuri soċjali l-għajnuna għall-familji u l-iskemi favur in-negozji, qed naraw li jkunu ġejjin mit-tkabbir ekonomiku, midħul allura addizzjonali li jirriżulta mill-istess. Il-bqija tal-finanzjament tal-miżuri l-aktar dawk li jitkellmu dwar il-qalb ambjentali u l-investiment industrijali jiġi mill-pakkett ta' fondi Ewropej l-ikbar wieħed li qatt ġie negozjat għal pajjiżna aktar mid-doppju ta' dak li konna ġibna fl-2012-2013 u parti minnu tkun mill-NDSF. Grazzi. Mark Lawrence, Times of Malta. Bonġu Mark, bonġu. Nixtieq nistiednek għal dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek fuq it-Times taċċetta? Id-dibattiti huwa tajjeb illi jsiru u definittivament waqt il-kampanja se jkun qed isiru. Bonġu, Nicole Mela minn Malta Today. Bonġu Nicole. Il-bira kienna żviluppi interessanti fil-konflitt bejn ir-Russja u l-Ukrajina fejn bażikament truppi Russi daħlu fil-vant tal-Ukrajina wara li Vladimir Putin iddikjara żewġ reġjuni hemmhekk bħala indipendenti. Tista' tgħidilna ftit x'inhi l-pożizzjoni ta' Malta fuq dan il-konflitt u fuq din is-sitwazzjoni partikolari? Iva Nicole, fil-fatt fil-marġini tal-aħħar summit li kellna l-ġimgħa li għaddiet fih dan il-Kunsill Ewropew, tkellim diġà dwar il-pożizzjoni li ħadna bħala pajjiż hija l-istess bħal dik tas-27 stati membri kollha, jiġifieri għandna pożizzjoni komuni. Tkellimna fil-Kunsill dwar l-iktar element importanti li nżommu l-għaqda bejn l-istati membri kollha. U nemmen li l-għaqda kienet dik il-karatteristika li ddefinit l-Unjoni Ewropea f'dawn l-aħħar xhur, partikolarment waqt il-pandemija fejn dejjem kellna front unit u bis-saħħa ta' dak il-front unit verament l-Unjoni Ewropea komplet tiddefinixxi ruħha bħala forza ewlenija madwar id-dinja. Imma mbagħad tħaddidna wkoll dwar il-kwistjoni tas-sanzjonijiet u bħalissa hemm dat-dibattitu li għadu għaddej ukoll u x'jiġri
jekk hux se nimponu s-sanzjonijiet, jekk l-attakku se jkun wieħed cyber, jekk hux se jkun wieħed militari, jekk hux se jkun taħlita ta' tnejn. U allura hemmhekk fil-waqt li tkellimna dwar is-sanzjonijiet, tkellimna naturalment ukoll dwar x'impatt ikun hemm jekk isiru s-sanzjonijiet. Għaliex il-probabbiltà tkun kważi minn hawn lid-dinja li jekk jiġu imposti sanzjonijiet se jkun hemm xi forma ta' reazzjoni jew ritaljazzjoni. U hemmhekk id-diskussjoni ewlenija daret fuq x'impatt jista' jkollha din ir-reazzjoni jekk b'xi mod tiġi impattata l-provvista tal-gass bil-konsegwenti żieda fil-prezzijiet. U hemmhekk tara l-għaqal tal-mod kif ħdimna aħna bħala gvern illi minkejja daż-żidiet massivi li kien hemm fil-prezzijiet tal-enerġija madwar id-dinja, f'pajjiżna billi l-gvern intervjena b'mod aggressiv, irnexxielna nżommu l-prezzijiet tad-dawl stabbli, irnexxielna nżommu l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel l-orħos fiż-żona euro, kif huwa wkoll il-prezz tad-dawl, irnexxielna wkoll nżommu il-prezz tal-gas baxx. U hemmhekk allura d-diskussjoni daret waqt il-Kunsill fuq l-importanza illi ikunu xi jkunu s-sanzjonijiet u tkun xi tkun il-kwalunkwe reazzjoni li jista' jkun hemm, l-importanza li aħna nibqgħu nipproteġu lil popli tagħna miż-żidiet fl-inflazzjoni. Dal-gvern huwa determinat li jibqa' jipproteġi lil poplu tiegħu ikunu xi jkunu ċirkostanzi. L-odwa tajba, Monika Ġus minn Newsbook. Bonġu Monik. Ħabbartu diversi proposti sissa iżda il-manifest ġie approvat mill-ola organu tal-partit. It-tieni mistoqsija tiegħi hija fid-dawl anke li kien hemm sejħiet ta' riżenja għall-AG, il-prosekutur pubbliku ġeneralment ikun ġej mill-kamp tal-kriminal. X'esperjenza għandha l-AG preżenti fil-kriminal u jekk m'għandix għalfejn tażleti? L-aħħar waħda wara rivelazzjonijiet ta' ċessjoni li kien hemm ma' Christian Borch, ġejt mitkellem mill-Kamra tal-Avukati dwar l-irwol tiegħek bħala avukat f'din iċ-ċessjoni u l-kodiċi tal-etika tal-avukati tipprojbixxi negozju mal-klijenti tal-avukat stess. Grazzi ħafna. Grazzi, il-manifest elettorali se jiġi mniedi fil-jiem li ġejjin. Diġà nidejna l-ewwel 5 proposti li huma ambizzjużi ferm u li se jkunu qegħdin jagħmlu differenza enormi fil-ħajja tan-nistana. Jekk qed nitkellmu fuq il-first time buyers, se nkunu qed nagħtuhom 10,000 euro fi ħlas tas-self tagħhom, 1,000 euro fis-sena għal 10 snin. U dan bżieda mal-miżuri kollha illi diġà nidejna u li jsaħħu u jwiżnu l-pożizzjoni tal-first time buyers. Jekk hux qed nitkellmu dwar il-pensjonanti. Qed immorru għal żieda ambizzjuża ferm fil-pensjonijiet, id-doppju ta' dak li kellna fl-aħħar manifest qed naraw li konna żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa u jekk nistgħu nagħtu iżjed, se nkunu nagħtu iżjed lill-pensjonanti tagħna u din se tkun nerġa' niċċara żieda over and above il-kola jew il-mekkaniżmu aktar ġenerus illi bħalissa qiegħed jaħdem dwaru il-Ministru tal-Finanzi. F'dal-manifest u f'dak li nidejna sa issa se nerġgħu se naqsu il-corporate tax rate b'mod ambizzjuż ħafna wkoll, se nerġgħu innaqsu it-tax bands kif spjega tajjeb aktar kmien il-Ministru tal-Finanzi. Ġifieri serraħ rasek li l-manifest elettorali tagħna mhux biss se jkun approvat imma wkoll ippubblikat fil-jiem illi ġejjin. Rigward il-pożizzjoni tal-Avukat Ġenerali, infakkar illi kien dan il-Gvern illi l-għażla tal-Avukat Ġenerali u l-għażla tal-Avukat tal-Istat ukoll m'għadhomx isiru kif kienu jsiru fi żmien amministrazzjonijiet preċedenti illi l-Eżekuttiv jew il-Prim Ministru jiddeċidiju lil min jagħżel u jaħtru. Dan kien hemm proċess kien ippreżedut jekk min issejjer żball kien kumitat li ppreżedut minn imħallef, irtirat u l-Avukat Ġenerali ġiet magħżula wara proċess miftuħ. L-istess kif ġie magħżul l-Avukat tal-Istat għaliex l-affarijiet hekk isiru f'dal-affarijiet li nista' ngħid huwa li Dr. Victoria Buttigieg hija avukat b'esperjenza vasta. Rigward il-kwistjoni ta' ċessjoni li semmejt, diġà spjegajt darba darbtejn 3 darbi dwar ċar li l-Partit Nazzjonalista imbarka fuq kampanja ta' spin jiena quddiem din it-tip ta' kampanja ta' spin se nibqa' nitkellem dwar kif se ntejbu il-futur tan-nies u kif se nagħtu aktar ġid lill-familji Maltin u Għawċin kollha. Bonġu Prim Ministru Sabrina Zammit Bonġu, mill-Malta Sabrina. Independent. Il-pjan qed jgħid li l-Gvern qed jisra average ta' 100 euro f'taxxa minn kull ħaddiem.
Allura dan ifisser li kull meta l-gvern jagħti refund tax ikun qed jagħti lura dak li jkun seraq. Xtejt għal dan. U fuq l-istess tema tat-tax refund check, il-gvern ftit tal-ġimgħat ilu ħabbar li se jagħti check ta' €100. Dawn għadhom ma tqasmux. Dawn se jitqasmu waqt il-kampanja elettorali, jekk huwa hekk ma jkunx ifisser li l-gvern qed jabbuża mill-pożizzjoni tiegħu la issa huwa biss caretaker government. Grazzi, il-Partit Nazzjonalista ivvinta spin u invenzjoni. Partit mifrutu tal-passat fatwalment, u ħanejt għaliex fatwalment, għaliex kien dal-gvern li naqqas it-taxxa billi implementa l-weda li ma kienx onora, gvern nazzjonalista. Imbagħad naqqasna t-taxxa l kulħadd. U issa se nerġgħu innaqsu t-taxxa l kulħadd b'mod rekord. Illum fatwalment kulħadd qiegħed iħallas inqas taxxa milli kien iħallas qabel. Bernard Grech ivvinta gidba fuq il-passat. Aħna qed niġu hawn nispjegaw kif se nkomplu innaqsu it-taxxa għall-futur. U saqsejtni dwar il-kwistjoni ta' ċekkijiet tar-rifużjoni, mhux biss ta' ċekkijiet tar-rifużjoni, imma ta' ċekk supplementari illi tajna sabiex nipproteġu lil poplu tagħna minn kwalunkwe żieda fl-inflazzjoni importata u sabiex iktar u iktar inkomplu ninċentivaw in-nies tagħna sabiex jibqgħu jikkonsmaw u nibqgħu nagħtu dak il-kuraġġ fihom. Naturalment jekk se noqogħdu nitkellmu fuq kull darba li qassamna aħna nistgħu nagħmlu leġislatura ngħidu li konna f'kampanja elettorali għax għamilna b'mod konsistenti mhux f'kull budget imma anke bejn budget ieħor inqasmu u nagħtu l-għajnuna lin-nies u dak huwa l-mod illi se nibqgħu naħdmu u la darba tajna dan il-miżura ta' ċekk ta' rifużjoni u ġala darba il-kwistjoni ta' inflazzjoni importata inħasset li kellna naġixxu dwarha huwa minn hawn lid-dinja li s-sapport finanzjarju lin-nies nagħtuhom minnu fih. U allura żball wieħed biss kien hemm li semmejt ċekk ta' €100, mhux biss €100, kien hemm diversi każijiet fejn in-nies jkunu qed jirċievu iktar €100. Nsemmi l-pensjonanti li ħajkunu qed jirċievu €200 fejn għandek koppja pensjonanti li tnejn li huma jirċievu pensjoni, hemmhekk għandek €200 u €200 kull koppja, jiġifieri €400. U allura l-żieda il-ċekkijiet kienu aktar ġenerużi minn dak li semmejt inti. Grazzi. Lodwa tajba Prim Ministru, Lodwa tajba Tim. Tim Diakonola fil-Malta, għandi ftit mistoqsijiet. L-ewwel nett ma weġibx il-mistoqsija tal-kollega jekk daw iċ-ċekkijiet se jaslu matul il-kampanja elettorali nixtieq li tkun iktar speċifiku. It-tieni, il-mini u l-kapak sa taħlar li ħabbart il-bieraħ. Il-mini kif se jaħdmu vis-à-vis il-metro se jkunu l-istess mini tal-karozzi jew il-metro mhux se jsir u l-kapak ta' taħt l-art se jkunu b'xej jew bil-ħlas. It-tielet mistoqsija, jekk stedint lil Joseph Muscat biex jindirizza rally matul din il-kampanja jew jekk qed tikkunsidrah bħala parti mill-passat ukoll. Raba mistoqsija, mort il-rally tal-Partit Laburista l-bieraħ, jidher li n-nies ma tantx qed isegwu l-appell tiegħek għar-responsabilità vis-à-vis il-miżuri tal-COVID. Tista' issa tispjega l-loġika għalfejn issa protestijek jistaw jattendu attività bħal tal-bieraħ imma l-għalliema u l-istudenti għandhom jilbsu l-maska l-ħin kollu fl-iskola, il-loġika naqra fuq dan. U nixtieq ukoll kif għamel il-kollega tiegħek nistiednek fuq dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni fuq la fil-Malta, Dr. Grech diġà aċċetta, int għandna bżonn lilek ovvjament. U jekk le nixtieq nistiednek għall-intervista wkoll. Grazzi. Grazzi Tim. Ġala darba spjegajt diġà lil kollega tiegħek illi ċekkijiet kemm dawk ta' rifużjoni tat-taxxa kif ukoll iċ-ċekk supplementari se jkun qiegħed jintbagħat minnu fih. Allura m'għandix nifhem illi minnu fih tfisser wara s-26 ta' Marzu. In-nies tajjeb illi ngħinuhom u m'għandniex noqogħdu dejjem nipposponu l-għajnuna li nies dik kienet l-amministrazzjoni ta' qabel l-2013 li kienet titkellem dwar tiddifferixxi dejjem il-mod kif setejn lin-nies, anzi ħaġa waħda ma kienx tiddifferixxi. Iż-żieda fil-pis tas-salib li kienet tabbi fuqhom ma liċ kemm farkan topp. Bħalma ġara fl-2008 u fl-2009, hemmhekk l-amministrazzjoni nazzjonalista kienet rapida ħafna fir-reazzjoni tagħha xabbit in-nies bil-piżijiet kollha ta' kriżi ekonomika li kienet ferm iċken minn dik li rinfaċċajna waqt il-pandemija.
Saqsejt domanda dwar il-mini li tkellimna dwarhom il-bieraħ fosthom dik illi ħanati eżempju waħda minnhom dik ta' Triq Sant'Anna u kif dawn jikkombaċċjaw jew jikkonfliġġu mal-proġett tal-metro. Minn hawn lid-dinja illi il-żewġ proġetti huma distinti minn xulxin u allura naturalment jekk qed nitkellmu dwar il-mina ta' Sant'Anna dik tkun qiegħda tikkumplementa jew bl-ebda mod ma tfixkel il-proposta tal-metro. Dik hija xi ħaġa li hija naturali. Il-kwistjoni tal-car parks, jekk u mhux se jkunu b'xejn, jekk u mhux se jkunu biħlas. Naturalment dik hija xi ħaġa li wieħed irid jiddiskuti dwarha li huwa żgur huwa aħna maħniex se nabbu lin-nies biżijiet. Jiġifieri fejn illum qed nitkellmu dwar parkeġġi pubbliċi li huma b'xejn fit-toroq u se nkunu qegħdin nagħmlu parkeġġ taħt l-art biex jissostitwixxi dak il-parkeġġ huwa minn hawn lid-dinja li aħna maħniex se nabbu lin-nies biżijiet ġodda għal parking tal-vettura tagħhom. Dan huwa prinċipju konsistenti Tim, dan huwa prinċipju aħna lin-nies ma nabbuhomx bil-piżijiet u rejnieh fl-aktar mument diffiċli. Jiġifieri jekk kien hemm mument li kien jilleġittimizza illi b'xi mod inżidu il-piżijiet, kien meta dal-pajjiż kien mobbi bl-akbar pressjonijiet li kellu mit-tieni gwerra dinjija dawn. Minflok morna bil-kontra, flok morna politika ta' austerità, morna bil-politika tal-inċentiv fejn in-nies tajnihom u tajnihom u tajnihom u dar għamilnieh man-negozji wkoll sabiex inżommu il-kuraġġ. U huwa bekk illum li l-Kummissjoni Ewropea qed tipprospetta tkabbir ekonomiku għal pajjiżna li huwa l-akbar wieħed fost l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. It-tielet domanda tiegħek kienet tikkonċerna lil Dr. Muscat. Differentement ħafna minn dak li jaħdem il-kap tal-Oppożizzjoni, jien ma narmix lil dawk illi b'xi mod ma jkunux jaqblu mal-fema tiegħi. Il-kap tal-Oppożizzjoni dalgħodu kien hemm istadni kif qed nara artiklu mill-Onorevoli Mario Gallia illi fil-fema tiegħi huwa xokkanti. Definittivament dak mhuwiex l-istil illi jiena nemmen fih. Rigward il-miżuri tal-COVID, aħna bħala partit, inkluż il-ħadd li għadda u inkluż il-bieraħ, dejjem organizzajna attivitajiet illi huma seated, nibqa' nappella għar-responsabilità, żgur mhux se nagħmel kummenti irresponsabbli kif għamel il-kap tal-Oppożizzjoni illi ngħid illi kampanja elettorali jekk nekwipara mal-vaċċin tal-COVID, nibqa' nappella r-responsabilità. Kien dan il-prinċipju ta' proporzjonalità u responsabilità illi għena invinċu l-iktar momenti diffiċli tal-pandemija u dan il-prinċipju li jrid jiggwidana issa sabiex nimxu lejn in-normalità sħiħa. Rigward id-dibattitu diġà weġibt lill-kollega tiegħek, dibattitu waqt il-kampanja elettorali huwa tajjeb illi se jsiru. Grazzi. Tajba, Dr. Abela, Simon Kassar, Net News. Bonġu Simon. Għandi 3 mistoqsijiet, ma importax. Anke brabta u mistoqsijiet li diġamlu kollegi tiegħi qabel l-ewwel ħaġa, il-kollega jgħid bil-qeda ħdejk Sur Karwana bħala Ministru tal-Finanzi diġà ddikjara pubblikament illi 8 snin minn 9 ta' serq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma mhux se jiġu mogħtija lura lin-nies minkejja illi dan is-serq qed isir minħabba l-mod kif il-Gvern Laburista biddel is-sistema kif jinħadmu il-kontijiet. Ġifieri retorika li hija sistema antika mhix vera għaliex is-sistema nbidlet f'dan l-aħħar 9 snin. Imma dika il-poplu m'hemmx tagħmel ikollu joqgħod bil-flus misruqa mingħajr mhux lura f'butu. Imma fejn jidħol l-income tax għandek każijiet ta' familji fejn insterqu u qegħdin jinsterqu 1,000 euro fis-sena. 1,000 euro f'dawn l-aħħar 5 snin. Naħseb illi ħaqhom spjegazzjoni minn naħa tiegħek jekk terġa' tkun Prim Ministru jekk dawn mhumiex se jingħataw lura. Mistoqsija number 1. Mistoqsija number 2. Anzi, brabta mal-ewwel waħda wkoll jekk se jingħataw kollha lura mbagħad jekk ħadtihom lura jew nkellu se tagħmlu xi gimmick oħra li tagħtu l-aħħar sena biss pereżempju bħalma se jiġri fis-serq tal-kontijiet tad-dawl. Dik number 1. Number 2. Il-kollega tiegħi għadu kif saqsik dwar is-sem Dr. Muscat fil-kampanja elettorali tal-Labor. Wieġibtu biċċa ma ħrebtlu l-biċċa l-ovvja. Ħadd istiednu għal attività pubblika, kuntent bih fl-attivitajiet tal-Labor li jkun parti mill-kampanja li turi jismek biss.
U t-tielet ħaġa, forsi għal dil-mistoqsija m'għandekx tweġiba miktuba, ħana millilek direttament. Is-Sur Karwana għajjar l-negozjanti komunisti. Dina tikkundanna inti ċanfartu ġbitlu id-neħ. Grazzi Simon, għamilt ħafna premessi żbaljati, ma xorta waħda se nwieġbek dwarhom. L-ewwel waħda, kif jista' qatt il-Partit Nazzjonalista jitkellem dwar serq ta' dawl? Meta kien il-partit fil-gvern li jabba lill-poplu tagħna bl-aktar kontijiet ta' dawl qawwijin illi qatt kellna. U meta kellek Ministru tal-Finanzi li kien jitħaq bin-nies u kien jgħidilhom il-kontijiet għoljin tridu tidrawhom. Dak kien li għexna taħt il-Partit Nazzjonalista fil-gvern. U wara l-2013 kien dan il-gvern illi tar roħs fil-kontijiet tad-dawl. Nfakkarkom x'kontu tgħidu intom meta konnedna li ħanraħsu il-kontijiet tad-dawl f'25%. Kien dan il-gvern li ta' l-akbar traħħis fil-kontijiet tad-dawl lill-poplu tagħna. Kien dan il-gvern illi waqt pandemija meta l-prezzijiet internazzjonali tal-prezz tal-enerġija splodew il-fuq, żamm il-kontijiet tad-dawl, tal-fuel, tad-diesel, tal-petrol u tal-gas stabbli kontrarjament għal dak li ġara f'pajjiżi oħra. Imma semmejt ukoll inti premess oħra żbaljata li dal-gvern b'xi mod introduċa xi sistema ta' billing differenti minn kif kienet qabel l-2013. Dak mhu minnu xejn għaliex is-sistema tal-billing illi użajna aħna kienet dik li ġiet introdotta b'avviż legali tal-2009. Aħna għadna wkoll imma illi dik is-sistema tal-billing qegħdin nirreveduha u l-bidliet li se jkunu qegħdin isiru fiha se jkollhom effett retroattiv għall-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. It-tieni premessa żbaljata illi tlaqt minna kienet fuq serq tal-income tax. U dwar din diġà weġibt dettaljatament lil waħda mill-kollegi tiegħek aktar kmieni illum u naturalment nirreferik għal dik ir-risposta għal dik ir-risposta biex ma nkunx ripetittiv. Li kien hemm xi serq fuq l-income tax hija spin u invenzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Umbat nara kemm huwa ironiku illi saqsejtni d-domanda dwar parteċipazzjoni fil-kampanji elettorali propju fil-ġurnata jew ftit tas-sigħat wara illi il-Partit Nazzjonalista kellu exodus ta' deputati stabbiliti fih. Partikolarment laqatni ħafna l-statement li għamel l-Onorevoli Mario Gallia dwar il-mod kif ġie ippersegwitat mill-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Definittivament dan huwa stil ta' politika illi jiena ma nemminx fih. Jien nemmen f'stil ta' politika inklusiva, dik il-politika li twarrab il-firda u ġġib laqda fil-pajjiż u għaldaqstant nagħmel dan l-appell għal laqda nazzjonali sabiex anka waqt dan il-perjodu forsi ftit kumbattut mod ta' dibattitu ta' kampanja elettorali, nżommu ir-rispett reċiproku u nibqgħu niddibattu biss l-idejat u qatt ma naqgħu fuq attakki personali partikolarment fejn jidħlu issues sensittivi ta' saħħa iktar u iktar meta nkunu qegħdin nitkellmu fuq issue sensittiva ta' saħħa mentali. Dawn huma affarijiet li qatt m'għandna mmorru għalihom. U l-aħħar domanda tiegħek permetti li Simon ħawwiġbek għad-domandi kollha. Għad-domandi kollha. L-aħħar domanda tiegħek kif dan il-gvern jirreferi għan negozjanti. U rejna b'waħda mill-ewwel 5 proposti maġġuri illi nedejna. L-negozjanti aħna naqqasnilhom għall-ewwel darba il-corporate tax rate minn 35% għal 25% fuq l-ewwel 250,000 euro taqliħ li jagħmlu kull sena, jiġi fuq l-ewwel €250,000 qliħ illi jagħmlu kull sena. Tul pandemija konna aqoċċa madwarhom biex nipproteġuhom mill-pandemija. Bil-wage supplement illi tajnihom sa €800 fix-xahar għal kull ħaddiem, b'diversi inċentivi oħra li tajnihom, bil-posponiment tat-taxxi, billi jennihom fil-kontijiet tal-kirjiet tagħhom u fil-kontijiet tad-dawl, billi raħħasna il-fuel waqt il-pandemija. Dak il-mod kif dan il-gvern jipproteġi lin-negozjanti billi tajnihom ukoll is-serħan il-moħħ illi jaħdmu jagħmlu il-profitti tagħhom u se jkun hemm ebda witch hunt fuq ħadd u diġà tajt il-garanzija assoluta tiegħi u lin-negozjanti tagħna rridu narawhom ikomplu jikbru, ikomplu jkattru it-tkabbir ekonomiku ta' dan il-pajjiż
u jibqgħu mixin il-qudiem, jibqgħu joffru impjiegi tajbin lin-nies tagħna, impjiegi ta' aktar kwalità, pagi ola, l-investiment dirett barrani ġej b'saħħa kbira, l-investiment lokali hemm enerġija u entużjażmu ħafna dwaru dak huwa li aħna rridu naraw għal 5 snin li ġejjin. Bonġu, Prim Ministru Trisha Falzon, One News, għamilt referenza li għanti meta kontet wieġeb lil tim il-kriżi internazzjonali fl-2009. Dakinhar amministrazzjoni ta' dak iż-żmien kienet tefet il-pis fuq in-nies mentri inti llum qiegħed hawnhekk qed ħabbar miżura li minnha se jgawdi kulħadd. Kif tista' tassigura tagħti dak is-serħan il-moħħ li din il-miżura bħal oħrajn se titwettaq? It-track record tagħna huwa dak li jitkellem għalina. Tul pandemija fl-iktar momenti diffiċli, tlaqna mill-prinċipju niftakarni nitħaddet ma' Clyde fl-ewwel momenti f'Marzu tal-2020, meta kellek diversi femiet. Kien hemm min qalilna s-sikka u ċ-ċinturin, dik kienet il-politika ekonomika tal-austerità li ħadmu ta' qabilna. U r-risposta dakinhar niftakar Clyde jitkellem li tiftakar x'kien ġara dakinhar hux. Kellna l-qatt li sploda l fuq u domna sal-2016 biex stajna nerġgħu innaqsu il-qatt ġewwa pajjiżna. Kien qalli wkoll tiftakar x'kien ġara, l-inflazzjoni kif splodit il-fuq kienet, l-austerità x'kienet ġabet, u aħna ddeċidejna li morru bil-politika kompletament opposta dik li ninċentivaw lin-nies, il-politika tal-inċentiv. Għamilniha din waqt pandemija u ħadmet. Għaliex illum qegħdin nitħattu flok il-50,000 jew iktar minn 50,000 persuna qiegħda li tbassir tagħna f'Marzu tal-2020. Illum għandna lanqas rata ta' qatt f'pajjiżna li qatt kellna. Illum għandna l-akbar tkabbir ekonomiku fost l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. Illum għandna lanqas inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea. U minkejja dan xorta bqajna sensittivi lejn in-nies u tajnihom l-appoġġ illi kien meħtieġ. Investejna biss f'din il-miżura addizzjonali 46 miljun euro. Dak huwa l-mod li se nibqgħu naħdmu aħna u għalhekk dal-gvern jibqa' il-garanzija għall-familji Maltin u għawċin kollha, l-garanzija tal-anqas biżijiet, il-garanzija ta' management tajjeb tal-finanzi tal-pajjiż, ta' management tajjeb tal-ekonomija tal-pajjiż, ta' tkabbir ekonomiku ta' ħolqien ta' aktar ġid li minnu irid igawdi kulħadd. Jekk hux qed nitkellmu fuq pagi aħjar, jekk qed nitkellmu fuq jobs ta' kwalità aħjar, b'inkam aħjar, jekk hux qegħdin nitkellmu fuq pensjonijiet aħjar, qed nitkellmu fuq il-kunċett tal-kwalità tal-ħajja. U meta nitkellmu fuq il-kwalità tal-ħajja tfisser dawn il-prinċipji kollha holistiċi tarhom mod holistiku taqadhom flimkien l-iżvilupp ekonomiku, l-ambjent, tkabbir ekonomiku, titjib fl-inkam tan-nies, it-titjib fil-kwalità tal-ħajja. Grazzi.